Pacheco, xtaqna għamlu dan il-press briefing biex wisset il-record state fuq dak li ġara f'incident li ġara l-bira u il-Ministru xtaq li l-affarijiet ikunu ċari u l-fatti stabiliti kemm jista' jkun malajr. Ovvjament apprezzaw li għam inkjesta maġisterjali għaddej għal ċertizzata li irridu jiġu stabiliti mill-inkjesta maġisterjali. Mela, l-għu nisgrazzi tal-li ġejtu hawnhekk għal dal-press briefing at short notice. Kif għal tajjeb kert l-iskop ta' dan il-Ministeru huwa illi ovvjament jindirizzakom biex ma jkunx hemm malintiżi u ma jkunx hemm min li forsi jista' jħoss u ngħid li hija ħasra illi ovvjament il-fatti jkun jista' jtihom tinċ politiku. Li nista' nikkonfermalkom huwa li jiena l-bieraħ fil-ħin ta' dan l-inċident spjaċevoli u rrid ngħid li lili ovvjament ħaġġos bih partikolarment laqqas l-isparaturi. Jiena kont qiegħed fil-kwartieri ġenerali tal-Pulizija, kont qiegħed ma' delegati minn 26 pajjiż u l-attività li kien hemm kellha tibqa' għaddejja sa xi 11 ta' filgħaxija. Il-bieraħ xogħol kien ix-xufier security li huwa membru tal-korp tal-Pulizija, PC 533 Paul Sheenan, illi sakemm ovvjament baqa' minflok baqa' jistenna barra jider minn informazzjoni li għandi li mara għand il-mama tiegħu li toqgħod il-gżira. Jiena ninsab informat illi waqt li kien hemmhekk sema ħoż kbir ħareġ induna li l-karozza ministerjali xi ħadd kien daħal fiha, il-ġirien indikawlu karozza illi kienet fil-viċinanzi li der li kellha pjanċi ta' barra. Minn informazzjoni li għandi l-istess Paul Sheenan segwa din il-karozza minn toroq fil-gżira li kienu dojoq u indika li huwa Pulizija meta waslu f'ċertu post ninsab informat illi l-persuna li deret li kienet ukoll ta' perikolu anka fuq it-triq għax jista' jirriżulta illi kienet anka tissuq fi-stat ta' sokor kien hemm xi tiri sparati. Irrid ngħid li l-bieraħ inizjalment għadna li t-tiri kienu in arja, jirriżulta li daw it-tiri, żewġ tiri laqtu il-karozza. U jiena meta ġejt informat b'dan u kont fil-kwartieri ġenerali tal-Pulizija, ħassejna li dan il-każ għandu jiġi riferut għall-inkjesta maġisterjali biex il-maġistrat tkun tista' tindaga il-fatti ta' dan il-każ u tasal b'mod indipendenti biex taqdi il-dimir tagħha skont il-liġi. Li nista' ngħidilkom huwa illi għall-mument jien inħoss li prudenti illi PC 533 ma jibqiex wieħed mill-iskorta li jiena għandi u effettivament allura huwa sospiż minn din il-kariga illi huwa kien jokkupa sissa. Li nista' ngħid huwa li importanti li dan huwa każ vera, li huwa spjaċevoli, wieħed irid iħalli l-inkjesta maġisterjali tkompli tindaga f'dan il-każ u ngħid li jkun ħasra li jekk xi ħadd effettivament kif jidher li seta' sar sissa jista' jgħawweġ il-fatti jew jgħid minn żniedu ċertu fatti li fil-fatt ma jkunux viċin il-verità. Jena ħassejt li għandi ovvjament inkun hawn quddiemkom biex ninforma lill-poplu Malti Wawċi dak li qed dak li ġara. Il-Ministeru ovvjament m'għandu assolutament xejn xaħbi f'dan il-każ, anzi qed inkunu trasparenti kemm jista' jkun għax ma tistax tkun iġi trasparenti milli fil-fatt ikollok maġistrat ta' inkjesta illi tkun qiegħda tinvestiga dal-każ. Il-Ministeru effettivament mhux biss m'għandu xejn xaħbi ma mhux involut f'dan il-każ u għalhekk qed qabel huwa ħasra li jkollok min jista' jkollu interess li dan l-inċident jipprova jdawru sabiex jipprova jagħti stampa distorted tal-fatt.